Arena ta' idejat li ser joħorġu minn ġenerazzjonijiet differenti, għax il-Maltin kollha huma min huma jistgħu joffru idejat validi biex ifasslu l-futur ta' pajjiżna, futur li jaqadna. It-tema ta' dan l-ewwel kungress minn partit politiku fl-istorja politika ta' pajjiżna. Dan huwa l-iskop tal-Kungress tal-Partit Laburista li ser jibda minn nhar it-tnejn f'Taqali. One News tkellem ma' attivist veteran u ma' attivista żagħżugħa tal-Partit Laburista dwar is-sinifikat ta' dan il-Kungress. Anthony De Giovanni jgħid li l-Partit Laburista kien dejjem miftuħ għall-idejat u allura l-Kungress huwa proċess naturali għall-Partit Laburista. Nistenna li l-Partit Laburista jkollu influss kbir ta' idejat friski u ġodda li jiġu minn isfel għal fuq u mhux minn fuq għal isfel. Dan huwa naturalment il-tradizzjoni tal-Partit Laburista li jisma' lil kulħadd imma din darba hija formalizzata permezz tal-Kungress. Min-naħa tagħha Sera Kutajjar qed tistenna b'ħeġġa il-Kungress tal-Partit Laburista. Għalija din hija opportunità mingħajr preċedent biex b'mod attiv issemma leħinha. Il-Kongress narah bħala opportunità oħra mill-Partit Laburista fejn kulħadd kun minnu membru fil-Partit Laburista qed jitħalla jagħti il-kontribut tiegħu fuq bażi ta' policy. Anthony De Giovanni jgħid li l-anzjani interessom minn kif iż-żgħażagħ ser ifasslu l-futur tal-pajjiż li huma ħadmu tant għalih. Hija magħmula minn nies tajiet differenti u importanti ħafna li jkun hemm sinerġija u anke jkun hemm dibattitu bejn l-etajiet differenti għaliex pereżempju l-anzjani li nirrappreżentahom jinteressaw ruhom ħafna bil-futur taż-żgħażagħ. U min-naħa l-oħra, permezz tal-kontribut tal-anzjani, issa jmiss liż-żgħażagħ li jkunu attivi għal pajjiż b'sens ta' rispett lejn dak kollu li kisbu mis-sirjietna. ċans biex inti tkun parti mit-tfassil tal-futur ta' pajjiżek. Il-Kungress ser jiddiskuti temi li joqtu lill-familji Maltin u Għawċin mod dirett fosthom il-qasam soċjali, is-saħħa, il-libertajiet ċivili, l-ekonomija, ix-xogħol, il-kultura, l-edukazzjoni, l-ambjent, il-familja u ż-żgħażagħ. Il-qofol ta' dan il-Kungress jintlaħaq bid-diskors tal-mexxej Laburista Joseph Muscat f'mass meeting li ser ikun organizzat fit-22 ta' Settembru.